done OneNet News. Ċerimonja li saret ftit tal-ħinilu fil-Kalkara tnediet l-ewwel fażi tal-proġett Smart City Malta. Dan ifisser li fi ftit żmien se jibda xogħol ta' kostruzzjoni tal-uffiċini tal-ICT u l-medja u b'hekk fi żmien sentejn ikun beda l-ewwel kummerċ fi Smart City. Dan l-ikbar investiment barrani li qatt kien hawn f'Malta se jkun ukoll il-proġett li se joħloq l-akbar ammont ta' impjiegi. Naraw id-dettalji f'dan l-ewwel servizz tal-lejla. Illum tnediet l-ewwel fażi ta' Smart City Malta, il-belt teknoloġika li kapaċi toħloq madwar 8,000 impjieg ġdid f'Malta. Dan ifisser li fi żmien qasir se jibda x-xogħol ta' kostruzzjoni ta' uffiċini tal-ICT u l-medja. Dan ifisser ukoll li malli jkun les dan il-proġett bejn wieħed u ieħor sentejn oħra se jkun jista' jibda l-ewwel negozju fi Smart City. Din it-tnedija saret f'ċerimonja li spiċċat ftit tal-ħinilu u li għalija attenda l-Prim Ministru Lorenz Gonzi, il-Ministru għall-Infrastruttura, Trasport u l-Komunikazzjoni Austin Gatt, iċ-ċermen eżekuttiv ta' Telkom Investments u ċermen ta' Smart City Ahman bin Biat u l-kap eżekuttiv ta' Smart City Farid Abdul Rahman. Dan il-proġett f'Malta se jiservi biex is-servizzi tal-ICT jingħataw spinta l-quddiem u l-pajjiż ikun magħruf bħala Smart Island. Il-Prim Ministru qal li t-tnedija ta' din l-ewwel fażi tikkonferma li dan il-proġett mhixi tajjeb skont iż-żmien stipulat. Iċ-ċermen eżekuttiv ta' Telkom Investments Ahmad bin Biat qal li l-proġetti kollha li qgħu taħt l-umbrella ta' Telkom Investments kienu suċċessi kbar u hekk mistenni jiġri fi Smart City Malta. Farid Abdul Rahman, kap eżekuttiv ta' Smart City u aġent kap eżekuttiv ta' Smart City Malta, għalli minn naħa tiegħu hemm entużjażmu kbir għal dan il-proġett f'Malta u l-prospetti għall-futur hum verament żbieħ. Infatti huwa assigura suċċess kbir għal Malta permezz ta' Smart City. Fl-2010 Malta se tkun qed toffri uffiċċji state of the art f'ambjent mill-isbaħ u li jkunu mamra biex jibda x-xogħol fihom minnu fih. Smart City se tkun belt teknoloġika b'differenza fejn ix-xogħol se jkun bilanċjat mal-kwalità ta' ħajja għolja e kif se tkun tinkludi fost oħrajn amfiteatru, kilometru ta' kosta, laguna u pools. Fis-snin li ġejjin biċċa art kbira li sa ftit żminilu kienet mitluqa se tinbidel f'belt li tinkorpora fiha ħwienet, lukandi, ristoranti u spazji panoramiċi kollox mibni fuq stil attraenti u f'ambjent rilassanti. Smart City Malta huwa l-akbar investiment barrani f'Malta u jlaħħaq $300 miljun Amerikan u proġett li se joħloq l-akbar numru ta' impjiegi taħt saqaf wieħed. Dawn jinkludu l-ICT, il-medja, l-ospitalità, il-ħwienet, is-sigurtà u l-loġistika fost oħrajn. Oriġinarjament kien pjanat li dan il-proġett joħloq mal 5,600 impjieg ġdid, iżda f'tibdil fil-pjanijiet inħolqot il-possibilità li dawn jitilgħu saħansitra sa' aktar minn 8,000. Smart City huwa proġett imwaqqaf minn Telkom Investments u Sama Dubai flimkien ma' Smart City u l-Gvern Malti li se jkollu 9% tal-isma tiegħu.